Il-qalba tal-komunità ta' Ħażebbuġ qed tgawdi minn spazju miftuħ ġdid. Dan permezz ta' investiment ta' madwar €250,000 u x-xogħol sar mid-Dipartiment għax-xogħlijiet pubbliċi fiż-żona tal-Mitna. Dan l-ispazju pubbliku ġie inawgurat mill-Ministru għal Proġetti Kapitali Ian Borg is-Sibt filgħodu li spjega li dawn l-investimenti huma importanti biex jitgawdew mir-residenti tal-lokalità u saq kif id-Dipartiment għax-xogħlijiet pubbliċi qed jagħmel diversi xogħlijiet madwar il-pajjiż kollu. U allura li nirreġeneraw u nkomplu ninvestu f'dawn il-postijiet hija l-ordni tal-ġurnata għal Public Works għal Ministeru tal-Infrastruttura u nħares il qudiem ukoll li nlestu proġetti ieħor li qed nagħmlu il-bandli tal-imdina li tant jara eluf ta' familji Maltin u turisti illi jżuruna. F'dan l-ispazju pubbliku kienu saru xogħlijiet biex żdiedu iż-żoni ta' rekreazzjoni bil-għan li jintlaħqu etajiet differenti, saret sistema tal-immaniġġjar tal-ilma tax-xita, tħawlu diversi siġar, tpoġġew bankijiet ġodda u saru anke żona għal parkeġġ tar-roti.